Tajlin Kuxkiri għadu kemm għalaq 6 xhur u diġà għadda minn 3 operazzjonijiet kbar f'għajnejh. Bħal oħtu Żejli ta' 10 snin, Tajlin kellu l-katarretti u ta' 3 xhur kellu jitla l-Ingilterra għall-kura. Tkellimna ma' Ommu Antonella li bidmuh f'għajnejha f'jum il-ġimgħa l-kbira spjegat li bħal donna esperjenza kera waħda ma kienx biżżejjed għaliex wara 8 snin tilgħu niżla Londra b'bintha Żejli kellha terġa' tgħaddi mill-istess martirju mat-tielet wil tagħha. Il-ġurnata kienet l-4, morna l-isptar u bdew jieħdulu t-testijiet tal-għajn u hekk. U xi tlieta ta' wara l-ofsinhar ħarġu r-riżultati. U jien bdejt insaqsija t-tabiba għidli x'għandu, qalt li ma nistax ngħidlek. U mbagħad battom isemmu kelma Bubbles u waqqafthom mill-ewwel għedtilhom it-tifel għandu l-katarretti. U qalt li tipo kif taf? Għattilha x'jiena diġà għandi waħda. It-tobba stennew jalaq 3 xhur biex jevitawlu l-loppju ta' twelid. Fit-12 ta' Jannar għalaq 3 xhur u 9 tiem wara operawh f'intervent li kellu jieħu satejn iżda li dam xejn inqas minn 7 sigħat. Il-katarretti neħħewhomlu, iżda minħabba komplikazzjonijiet f'għajnejh kellhom joperawh għat-tieni u għat-tielet darba. Minkejja li din l-esperjenza diġà kienet għaddiet minnha qabel, Antonella tajt li dan ma naqqas xejn mid-tbatija li għaddiet minnha fl-aħħar xhur. Bdejt ngħid mhux biżżejjed b'waħda. Kellu jtini t-tina waħda, t-tina wieħed, ma m'hemmx tagħmelu. Ħajja qedem mal kulħadd u tittejx bħal kulħadd. Min barra l-imrar li għadda minnu xkejken Tajlin, l-ikbar dispjaċir għal-hom u missieru kien li kellhom iħallu li żewġ uliedhom warajhom. Mal-lejl kont noħlom li jiġi u naraħ qudiemi kont inqum f'nofs lejl naħseb fih, ġieli kont nikbi u n-nanna kienet tejli għal xed tikbi, ngħidilha għax nimmissja l-ħija u l-mami u d-dadi. Antonella ringrazzjat lil qraba u l-ħbieb għall-għajnuna li tawhom f'dan il-mument xejn sabiħ f'ħajjithom, u b'mod partikolari lil Putino Cares. Fil-verità aħna laqqas preżenz tal-miliet ma xrajnilhom it-tfal. Ridna nsifru, ridna l-flus f'idejna, u mbagħad kien hemm Reni u ħadhom it-Toyland u tagħhom toj jażlu huma u kemm hu. Li ma tajnihom x'aħna sibna min jagħtihulhom in-naħa l-oħra. Bi kliem ta' Faraġġ qalet li meta tkun qed tħossha se tmiss il-qiegħ tiftakar li dak li l-professjonisti se jagħmlu fuq bina se jagħmluh għal ġid tiegħu u għal xejn toqgħod tibki għax it-tfal ikollhom bżonn lill-ġenituri il-ħin kollu. Il-kuraġġ huwa nofs il-fejqan fil-verità. It-tfal għandhom bżonn il-ġenituri. Vera li għandna l-mart, però l-kuraġġ il-bambini tieħulek wkoll. Għastaf minn fej jibda ġej il-kuraġġ li jkollok. Inħabba l-ħabba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.